Għana l-konsultazzjoni namluwa qabel. Wara li tkellimna dik kienet il-proposta tagħna biex tiġi diskussa iva għall-budget, aħna mhux kollox fil-futur il-konsultazzjoni, mhux kollox fil-futur namlu, aħna namlu wkoll fil-preżent u fil-passat. U l-konsultazzjoni hija minnija maċ-ċejmber hija minnija wkoll ma' korpi kostituiti oħrajn, u fil-programm elettorali tagħna iva aħna qegħdin immorru li fejn qegħdin insistu il dak huwa dritt sakrosant tal-ħaddim li jagħżel u li allura dak m'għandux ikun impost min ebda gvern.